Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Miriam Dalli iltaqat mal-Ministru Eġizzjana l-Elettriku u l-Enerġija Rinnovabbli Mahmoud Ezmat fejn iddiskutew numru ta' setturi fosthom l-infrastruttura ta' distribuzzjoni. Bħala żewġ pajjiżi fil-Mediterran ftehmu li jaħdmu flimkien biex aktar pajjiżi tal-Mediterran jinvestu f'enerġija rinnovabbli biex isir ċentru ta' enerġija nadifa. Matul din iż-żjara ġew diskussa soluzzjonijiet innovattivi li jistgħu jgħinu biex is-sistema tal-elettriku tkun aktar reżiljenti anka quddiem ir-realtà tat-tibdil fil-klima b'żidiet qawwija fit-temperaturi li ż-żewġ pajjiżi esperjenzaw. Priorità ewlenija tagħna hija kif insaħħu l-kooperazzjoni fejn jidħlu rinnovabbli, fejn tidħol is-sistema tad-distribuzzjoni u aktar importanti minn hekk il-kooperazzjoni fejn jidħlu interkonnessjonijiet virtwali. Hekk kif l-Eġittu qed jara li jżid l-interkonnessjonijiet tiegħu ma' l-Ewropa u hemmhekk hemm potenzjal biex iż-żewġ pajjiżi jkomplu jiddiskutu flimkien. Fost dawn hemm proġetti ta' interkonnessjonijiet li Malta qed taħdem fuqhom biex tkompli ssaħħaħ il-konnessjonijiet tagħha mal-Italja u l-proġetti li l-Eġittu qed jaħdem fuqhom biex ikompli jsaħħaħ il-konnessjonijiet tiegħu mal-Ewropa. Tul iż-żjara fl-Eġittu l-Ministru Dalli żaret ukoll kumpaniji differenti fis-settur tal-enerġija li huma involuti fil-manifattura ta' teknoloġiji innovattivi.